mal-ewwel opportunità din il-liġi inneħħuha. Ma nixtieqx li morru lem jien. Tiena xtaqt illi ngħidlek ċaru tont illi aħna rridu li jkollna liġi u rridu li jkollna liġi tajba. Jekk din il-liġi tibqa' sejra kif inhi, aħna mal-ewwel opportunità, ovvjament illum m'għandniex maġġoranza fil-Parlament, imma mal-ewwel opportunità din il-liġi inneħħuha. Ma nixtieqx li morru lem jien, għaliex għax ovvjament ifisser illi l-affarijiet itulu ġifieri xi ħaġa li tkun daħlet ċerġa neħħejnija, ġifieri jiena nixtieq illi f'dan il-perjodu ta' żmien sakemm naturalment konsultazzjoni hija miftuħa il-proposti li hemm li ġejjin naturalment mhux biss mill-istituti ma' mill-ġurnalisti warajna ikunu proposti illi insibu mod ta' kif isibu posthom fl-abbozz. Għax qegħdin nitkellmu fuq l-istess tip ta' reġistrazzjoni tal-gazzetti, tar-radijiet, tat-television. Mhux hekk? Ġifieri sal-lum jiena biex nirreġistra mad Dipartiment tal-Informazzjoni. Imma jekk eventwalment ikunu identifikati n-nies li huma wara dak in-news portal il-Ministru Mbonnix u l-Ministru Evaris Bartol aħna ltqajna magħhom fl-ewwel laqgħa u ngħid l-ewwel għaliex mhix l-unika laqgħa. Irrid inkunu wkoll fair għaliex sibna bib miftuħ meta għedna aħna isma' hemm affarijiet li mhumiex ċari. Hemm affarijiet li rridu li jiġu kjarifikati. Hemm affarijiet li jekk hemm bżonn jinbidlu. Kemm jista' jkun ukoll tenuna f'dan il-proċess u tenuna bi kritika kostruttiva.